L-avukat Joe Micallef Staffrace daħal fil-politika fis-sena 1955 bħala editur tal-ġurnal Is-Sebħ. Jitkellem dan il-mod dwar Domin Kuminto fil-politiku. Jien Minto kont nammiraħ illi għalih u jħoss ruħu statista tal-affarijiet tiegħu bħal kull statist ieħor u ma jrid il-permess ta' ħadd. La ma' min jitkellem, la fejn imur u laqqas jinnegozja għaliex hu daqs ħadd ieħor. Mux jrid il-permess tal-Ingliż u tal-Amerikani jew tar-Russi. Min kien jgħid Mintoff imxaqleb lill-komunisti kont nitħaq. Mintoff ma kien imxaqleb lejn ħadd, Mintoff Malta l-ewwel qabel kollox kien slogan ġenwin. Jgħid lill poplu Malti mill-ewwel beda jgawdi l-frott tal-gvern immexxi mill-Prim Ministru Mintoff wara s-sena 71. Mill-hom ma qabad jinnegozja mal-Gvern Ingliż ħalli it-trattati li kien għamel il-Gvern ta' qabel itejjibhom u jtejjibhom sostanzjalment. U Mintoff irnexxielu iġib il-miljuni, Lord Carrington għal qatt ma ra bniedem daqstant negozjatur diffiċli, dal-kollu ġab il-miljuni u Mintoff kien jgħid dal-miljuni li tawna se jservuna biex nibnu Malta ġdida. Joe Micallef Staffrace jfakkar fil-ġid li ra pajjiżna bir-relazzjoni tajba illi kellu Mintoff ma' pajjiżi bħal Libja u ċina. Il-Perit Mintoff kien wieħed mill-ewwel mexxejja tal-punent li mar iċ-Ċina. Miċ-Ċajna ma ninsewx, iċ-Ċajna tatna lilna ir-Red China Dock, id-dok numru 6 li fi żmienu kien l-itwal dok fil-Mediterran, Bramma faqna solt, u beda l-Freeport, kemm isemmullhom il-Port Ħieles. Fi żmien Mintoff bil-ħaddiema Ċiniżi beda l-Freeport. Fil-gvern ta' Mintoff tas-sena 1971, Micallef Staffrace kien Ministru tal-Industrija, Kummerċ, Agrikoltura u Turiżmu. Jgħid li r-relazzjoni tiegħu ma' Mintoff kienet purament professjonali u bejniethom mhux kollox kien wartu żgħar. Ftit xhur ikkraxxjaw in-naturali tagħna u rriżenjajt għasek ikkraxxjaw in-naturali tagħna. U tajd li ma daqsek, għaddi sa tkompli, ekk iġġudikaj dak il-ħin. Għalli jaħsibha. Minkejja li ma baqax fil-kabinet, l-avukat Micallef Staffrace baqa' leali għall-politika tal-gvern ta' dak iż-żmien. Għax darba minnhom jien kelli nitla fil-Parlament merfuq fuq siġġu tar-roti għaw bi bronkita fuqi, imgeżwer ġo kot, ħaduni f'nofs il-kurutura tas-sala tal-Arazzi dak iż-żmien, ivvutajt iva favur il-gvern u mortura li d-dar. Joe Micallef Staffrace jingħaqad ma' lista twila ta' nies li jirrikonoxxu il-ġid li l-Perit Domin Kuminto għamel għal dan il-pajjiż. Il-ħila tiegħu, l-intelligenza tiegħu, l-imħabba tiegħu lejn iż-żgħir għax jiena ma semmejx, imma s-servizzi soċjali li saru fi żmien Mintoff, ftit wara tela fil-gvern Mintoff ordna l-paga doppja. Ordna l-allowance ta' tfal, ordna il-bonus. Kwaħt għalli sajfalli l-Malta jirfina n-negozju, xejn minn dan kollu. L-ewwel darba n-nisa li ż-żewġu kienu impjegati mal-gvern tħallew jibqgħu jaħdmu. Minn dak iż-żmien sar possibbli li naraw li sar di top.